Tnieda l-proċess ta' konsultazzjoni pubblika dwar l-eutanazja volontarja assistita. F'konferenza tal-aħbarijiet ġie ppreżentat dokument li jistabilixxi prinċipju salvagwardji bħala bażi għal diskussjoni pubblika miftuħa għat minn ġimgħat li ġejjin sa 2 ta' Lulju. Id-dokument jgħid li l-eutanazja volontarja assistita tista' tintalab biss minn persuni li għal 18 sena li ilhom Malta għal sena u li jkunu qed ibatu b'marda terminali li jwassal għal mewt fi żmien 6 xhur. Kondizzjoni marbuta ma' saħħa mentali, diżabilità jew mart marbut ma' xjuħija mhux se jiġu konsidrati bħala raġunijiet biex tintalab l-eutanazja volontarja assistita. F'kull ħin il-persuna tista' tbiddel id-deċiżjoni. It-talba tista' ssir biss mill-persuna li tkun qed bagħti mill-kondizzjoni terminali u għandu jkollha 3 ċertifikati mediċi fosthom ta' psikjatra li jċertifikaħħa li għandha l-kapaċità li tieħu tali deċiżjoni. It-tobba għandhom id-dritt li ma jipparteċipawx fil-proċess iżda fuqhom l-obbligu li jirrekomandaw tabib ieħor. Dr. Peter Muscat, membru tal-Kumitat Tekniku, il-kofundatur ta' Hospice Malta, psikoterapista u persuna li tef il-martu bil-kanċer, stqar li hemm pazjenti li jridu jkunu huma li jagħmlu l-għażla li jmutu mewta din jituża. Ġifieri hemm min jista' jkollu l-għażla illi jgħid jien nixtieq immur meta l-affarijiet ma jkunux waslu daqshekk fit-tarf, ma jkunux daqshekk gravi. Jiena lest biex nitlaq issa, jiena lest biex ngħid il-goodbyes tiegħi. Propostu kol skrutinju rigorus minn bord regolatorju immexxi mill-eks ġudikant u professjonisti li jagħti l-approvazzjoni finali wara perjodu ta' riflessjoni. Dan għandu jagħti deċiżjoni finali mhux aktar tard minn ġimagħtejn wara li ssirlu t-talba tal-pazjent. Id-dokument jipproponi wkoll id-dritt li persuna tagħmel testament mediku li fih persuna f'saħħitha tista' tiddikjara x'tip ta' kura trid f'każ ta' ċertu kondizzjonijiet mediċi. Dan ma jfissirx li persuna tista' titlob għall-eutanazja jekk ma jkunx hemm il-kriterji tal-eġibilità. Is-Segretarju Parlamentari għar-Riformi Rebecca Buttigieg enfasizzat li fejn hemm il-kura li twassal għal fejqan din tingħata u li jekk il-Gvern jikkonsidra li abbozza l-eutanazja assistita volontarja timu se tkun qed tieħu post il-kura paljattiva. Saħqet li d-diskussjoni f'pajjiżna u fis-soċjetà ma bdiċ issa. X'ser isir wara hija xi ħaġa li ma nistgħux nirrispondu f'dan l-istadju għaliex kif qed aktar kmieni il-mandat li għandna jitkellem dwar konsultazzjoni pubblika u nixtiequ li nisimgħu u jkollna 8 ġimgħat ta' konsultazzjoni fejn nisimgħu lil kulħadd u din mhijiex abbozza li jiġi qed nippreżentaw iżda dokument li fih numru ta' proposti li nemmlu għandhom iservu biex ikolna diskussjoni matura fuq suġġett li huwa sensittiv ħafna. Ħeġġet lil pubbliku biex jgħaddi l-kummenti tiegħu fuq facts.gov.mt jew fit 3 laqgħat tal-komunità li se jsiru fil-Fgura, fil-Mosta u f'Għawdex.